Il-gvern irreklama slogans partiġani u mhux spots politiċi li jagħtu l-informazzjoni dwar il-miżuri li fih il-budget. Din mhux l-ewwel darba li l-qorti sabet li l-PBS ħati ta' żbilanċ fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista fuq kollox trid issir distinzjoni bejn spots politiċi u spots ta' informazzjoni. Dan ingħad mill-avukat tal-Partit Nazzjonalista Paul Borch Olivier meta l-imħallef Miriam Heyman bdiet tisma' l-mandat ta' inibizzjoni li ressa il-Partit Nazzjonalista fil-konfront ta' tmexxija tal-PBS. Il-premawla tal-Qorti Ċivili diġà laqgħet mod provizorju talba tal-Partit Nazzjonalista fejn l-Awtorità tax-Xandir ukoll ġiet ordnata ma tħallix lil PBS ixandar dan il-kontenut li ma spots iżda baqgħu għaddejjin. Il-Partit Nazzjonalista qal li dan jikser ir-regolamenti tax-Xandir u l-obbligi kostituzzjonali tal-PBS sabiex l-aħbarijiet ixandarhom b'mod imparzjali. L-Avukat Edward Gatt li dera l-PBS qal li x-Xandir Nazzjonali jingħata liċenzja mill-Gvern u jrid ibaxxi rasu għal dak li ordnalu illi jagħmel għal punt jekk qed ikun imparzjali dan għandha taraħ l-Awtorità tax-Xandir fejn finalment deċiedi jekk għandux ikun hemm rimedju. L-Avukat Gatt qal ukoll li l-budget mhux eżerċizzju politiku huwa xi ħaġa ta' interess nazzjonali. Mill-banda l-oħra l-Avukat Borch Olivier qal illi l-kontenut politiku kien minnaħa tal-Prim Ministru. Issemma wkoll il-fatt li l-slogans politiċi għandhom ikunu ugwali għal partiti mhux wieħed jieħu vantaġġ fuq l-ieħor dwar il-mandat l-qorti mistennija tiddeċiedi l-ġimgħa d-dieħla fil-waqt illi qalet illi se tisma' xi xhieda dwar id-disprezz brabta mal-istess każ fil-25 ta' Novembru fis-satejn ta' wara nofsinhar fejn għandhom jiġdu il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tax-Xandir Joanne Grima, iċ-Chairman Frank Farrugia, iċ-Chairman tal-PBS Keith Ketkuti u Charles Dalli, kap eżekuttiv tal-PBS.